40 sena ilu, l-1979. Is-sena fejn id-diski ta' Gloria Gaynor, Rod Stewart u l-Bee Gees kienu fost dawk fil-quċċata. Kienet ukoll is-sena li Malta kisbet il-Ħelsein. Dawn it-tnejn se jitwaħdu flimkien f'kunċert spettakolari f'Dar il-Mediterran nhar id-9 ta' Marzu tas-sena d-dieħla. Dan f'waħda minn diversi attivitajiet maħsuba biex ifakru l-40 anniversjarju mill-kisba tal-Ħelsein, kif spjega il-Maestro Joe Brown. Ifhimni aħna dejjem immorru għall-popolar, dak li huwa tal-popolin il-pop music. Però dejjem tal-1979. Il-Maestro Brown se jkollu l-lussu ta' wħud mill-aqwa kantanti f'pajjiżna. Iktar ma jkollok kantanti jkollok iktar versatilità. Anka jienu niktab l-arranġament inkun naf kif il-min sa nagħmel u mhux pa' speċi magħluq fuq żewġ kantanti biss. Tifhem dik hija ħaġa sabiħa ħafna. Mhux se jonqsu wkoll kanzunetti popolari Maltin, bl-isem tal-kunċert se jkun Tema 79. Se jkolli orkestra ta' madwar 40 għalija. Kantanti se jkun hemm biżibilju, ġifieri biljetti jaħsbu minn qabel għax kif jiġi mxandar dan. Niggarantilkom se jkun full up. Dawk li jċemplu jew jattendu fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista f'dawn il-jiem u jibbukjaw il-post tagħhom mhux biss se jaċċertaw li jkollhom post, iżda se jgawdu wkoll minn prezz speċjali. In-numru taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista huwa 21 24 9900. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.